L-Aġenzija ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea l-Olaf bdiet investigazzjoni preliminari fil-konfront tal-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa wara rapporti fil-medja. Dan kien ikkonfermat f'żewġ gazzetti tal-ħadd bil-Malta Today li żvelat l-istorja l-ewwel darba tgħid li fost l-affarijiet li se tħares lejhom l-Aġenzija Ewropea hemm l-istejjer li ppubblikati. It-torċa ikkwotat lil Olaf jgħidu li esperti tagħhom qed jevalwaw l-allegazzjonijiet li nġibu għall-attenzjoni tagħhom. Kien whistleblower li għal snin twal ħadem fl-uffiċċju ta' David Casa li beda jitfa' dawlet dwar l-operat tal-MP Nazzjonalista. L-ewwel li tkellem kien dwar allegat użu eċċessiv ta' droga minn David Casa, b'mod li dan kien jaffettwa wkoll il-ħidma tiegħu. Imbagħad ta' dettalji dwar kif Casa kien iżid bil-kbir is-salarju tiegħu biex imbagħad parti minnha ma joħodix il-ħaddiem iżda tmur għal użu ieħor. Saħansitra fuq il-karta l-ħaddiema tiegħu kienu jitħallsu iktar minnu. Jirriżulta li dak li kellu xi jgħid il-whistleblower qalu wkoll lil-Olaf f'dokumentazzjoni dettaljata. Casa ċaħat l-akkużi fil-konfront tiegħu iżda l-eks impjegat ta' Casa għamel ukoll affidavit maħluf dwar kif kien jopera l-MP li jħobb jitkellem ħafna fuq trasparenza u dritt tal-whistleblowers fost oħrajn. Għalkemm wara li ħarġet l-istorja ħareġ jattakka kemm il-medja u kemm lill-istess whistleblower. Fost iċ-ċaħdiet li kien hemm dwar l-istorja tal-flus kien hemm dawk tal-paying agency li tieħu ħsieb il-finanzi tal-uffiċċju ta' Casa. Iżda il-whistleblower konferma li dik l-aġenzija mhix l-istess waħda li kienet tieħu ħsieb il-finanzjament fi żmien li qed jitkellem dwaru hu. Il-whistleblower ta' wkoll rendikont tad-Dipartiment tat-Taxxa u anke dettalji tad-depositi li saru fil-kont tiegħu tal-HSBC. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia għad fuq id-dikjarazzjonijiet ta' Casa u ma ttieħdu ebda passi fil-konfront tiegħu lanqas inbdiet xi investigazzjoni interna.